Fil-budget għal din is-sena l-Gvern ħabbar inizjattiva bilan li tkun indirizzata l-isfida tat-traffiku u tal-parkeġġ f'pajjiżna. Dan permezz ta' roħs fil-liċenzji ta' muturi tat-tip 125cc. Fil-fatt, issa kull sena il-liċenzji ta' dawn il-muturi se tkun qed tiswa 10 euro biss. Minn dak iż-żmien l-hawn, però in-negozjanti f'dan il-qasam x'differenza raw u wara kollox x'kien ir-rispons tal-pubbliku. One News ġie proprju f'showroom ewlenija f'pajjiżna fejn se niskopru dan. Issa ġejja tagħna kienet din ir-reazzjoni ta' Gordon Mikallef dakinhar li tħabbret il-miżura tal-budget. Mikallef ilu 23 sena fin-negozju tal-muturi, jistqar li mill-għada li saret magħrufa l-inizjattiva kienu bosta dawk li juraw interess fil-muturi tat-tip 125cc. Kien hemm rispons tajjeb fil-fatt l-għada ġew ħafna nies li ħafna nies iktar mill-soltu jkollna. Fil-fatt il-bejħ irdoppja jew irtripla mill-ġurnata tal-għada stess. Bejn l-2014 u l-2015 in-negozju kien diġà żdiedlu b'50% biex il-miżura fuq il-muturi tat-tip 125cc kienet deskritta bħala ċ-ċirasa fuq il-kejk. Gordon spjegalna li biex ilaħħaq mad-domanda kellu jżid il-ħaddiema. Fil-fatt kellna nqabbad iktar nies tajjeb għall-ekonomija. Fil-fatt irdoppja jew tripla x-xogħol morna tajjeb ħafna. L-għada tal-budget Mikallef ordna 280 mutur tat-tip 125cc. L-ordnijiet ta' dawk li rridu jixtru ittieħdu ferm qabel il-wasla tagħhom. Min jixtri mutur ta' dan it-tip u jsuqu bil-liċenzja tal-karozza irid jagħmel 10 sigħat taħriġ. Gordon Mikallef jistqar li la darba żdiedu l-ordnijiet tax-xiri tal-muturi, żdiedu dawk għat-taħriġ ukoll. Fil-fatt, maħniex qegħdin nleħqu għandna waiting list biex dak li jkun jagħmel dawn l-10 sigħat. Però ma marx tajjeb biss għall-irġiel, anke n-nisa. Ngħidlek li 40% huma nisa u 60% huma rġiel. Ġifieri marret tajjeb għal kulħadd. Mikallef jemmen li jekk jibqa' għaddej dan ir-ritmu tista' tidħol il-kultura fejn il-mutur isir indispensabbli. Għalkemm dan jitlob ukoll iktar rispett fit-toroq, hekk kif fi ftit ġimgħat la darba jlestu t-taħriġ se jkollna ħafna iktar jivvjaġġaw fuq żewġ roti minflok 4. Mela, jiena ngħidlek li qatt nadattaw il-kultura ta' barra minn Malta tal-Ewropej li kważi kulħadd irid ikollu mutur. Iktar ma jiżdied it-traffiku, il-mutur sar neċessità. Għandu l-periklu tiegħu, però jekk kulħadd joqgħod attent kif isuq kemm min-naħa tal-karozzi u kemm min-naħa tal-muturi, naħseb li għandna ntaffu ftit il-problema tat-traffiku.